Għawdex ra influss ta' ħafna nies fi żmien il-festi, inkluż turisti. Iżda kif fisser il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Ewropea tat-Turiżmu, in-nefqa kienet fuq livell anqas mis-sena li għaddiet u fi kliem Joe Muscat dan huwa riżultat tal-pis li qed iħossu n-nies kaġun tad-daqqa tal-għoli tal-ħajja. Il-perjodu tal-miliet kien perjodu kif edna diġà fuq l-istess livelli tas-sena l-oħra, però kellna diversi ristoranti li qegħdin jilmentaw li n-nefqa għal-ras tal-klijentela tagħhom mhijiex fuq l-istess livelli li huma imdorrijin bihom. Dan jidher li il-fatt ta' l-inflazzjoni qed jagħmel l-effett tiegħu anke fuq dawn l-istabbilimenti. Ovvjament rridu wkoll ninnotaw u ġiet innotata lilna wkoll li l-operat tar-ristoranti l-ispejjeż li qed ikollhom sabiex ikopru l-operat tagħhom qegħdin dejjem jiżdiedu. Min-naħa l-oħra il-bookings għal lejlet l-ewwel tas-sena jidhru li jimxew sew, kemm għax mistenni jkun temp sabiħ kif ukoll għax lejlet l-ewwel tas-sena inserta l-ħadd. U għalhekk dan ifisser long weekend ieħor. Aħna mill-feedback li għandna mill-istabbilimenti tal-akkomodazzjoni jidher li ser ikun perjodu impenjattiv ħafna għall-akkomodazzjoni f'Għawdex għaliex il-fatt li il-festa tal-ewwel tas-sena ser taħbad it-tnejn, allura hemmhekk għandek an extended weekend u allura jidher diġà qed inħass diġà li f'Għawdex hawn influss qawwi tas-suq domestiku. Illi dak flimkien mat-turiст barrani li soltu jżur il-gżejjer tagħna f'dawn iż-żminijiet qiegħed biex ngħidu hekk jagħmel l-akkomodazzjoni f'Għawdex kważi mimlija. Il-kap eżekuttiv tal-GTA aċċena li n-negozji qed jibqgħu jimmiraw li jattiraw turiżmu ta' kwalità u mhux ta' kwantità biss. Ovvjament aħna nawguraw illi dawn in-numri jissarfu wkoll biex ngħidu hekk fi spend tajba għall-istabbilimenti tagħna. Għax ovvjament rridu naraw illi mhux il-kwalità biss, il-kwantità biss imma anke l-kwalità. Min-naħa l-oħra s-sena 2024 jidher li se tkun sena impenjattiva kif il-bookings deħlin sew, però dan ma jfissirx li din se tkun sena faċli għaliex għad hemm diversi sfidi. Fis-sena li ser nibdew dal-waqt tidher li hija sena f'dak li għandu x'jaqsam ma' turiżmu barrani tidher li ser tkun waħda impenjattiva, hija promising, tidher li hija promising ħafna, anke jidher li hemm bookings li diġà qegħdin jidħlu fl-istabbilimenti tagħna, però mhix nieqsa mill-isfidi. Għandna diversi sfidi anke fis-settur turistiku illi wieħed ma jistax ma jinnotax u dan jista' jkun ukoll illi jimpatta fuq l-operat. Fosthom irridu naraw ukoll kif diġà għamilt aċċenn fil-bidu rigward l-ispejjeż ta' l-operat illi wkoll is-sena l-ġdida ser l-istabbilimenti tagħna ser jaraw ukoll iżieda fil-pagi tagħhom minħabba il-kola kif ukoll iż-żidiet li qegħdin jiġu jaffettwaw l-operat fuq id-diversi spejjeż li qed ikollhom l-istabbilimenti tagħna. Kif fisser Joe Muscat fil-kummenti tiegħu ma' dan l-istazzjon, is-sena 2023 kienet sena li laħqet in-numri ta' qabel il-pandemija u jidher ukoll li f'termini ta' numri is-sena 2024 ser tkun simili.